L-isptar tal-annimali f'Taqali li għadu kemm ġie ristrutturat u qed jiġi mammar bl-aktar apparat modern jinsab fi stadju avvanzat. L-istess faċilità nazzjonali mis-sena akkademika li jmiss se tibda tintuża t-taħriġ prattiku tal-istudenti tal-MCAST fil-korsijiet tal-veterinarju filwaqt li jibqa' jservi fil-funzjoni proprja tiegħu ta' sptar. L-isptar fil-fatt se jintuża mill-istudenti tal-Master of Science in Veterinary Medicine u tal-Bachelor of Science Honours in Animal Management and Veterinary Nursing waqt iżgħar ix-xogħlijiet li għaddejjin fil-faċilità l-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Gbajrin Kamilleri qal li dan l-investiment se jagħti lill-istudenti taħriġ kliniku u prattiku ta' livell għoli huma se jkunu jistgħu jaħdmu taħt supervizjoni fuq każi reali u jiksbu esperjenza fi proċeduri diagnostiċi, trattamenti u interventi mediċi u kirurġiċi. Il-Ministru semma wkoll il-kooperazzjoni mal-Università ta' Barcellona fejn ewwel grupp ta' studenti Maltin ingħata l-opportunità li jagħmel xahar ta' taħriġ kliniku u qal kif id-domanda għal dawn il-korsijiet qiegħda tkompli tikber b'aktar studenti applikaw biex jidħlu f'din il-professjoni. Fil-waqt li nawguralhom illi jistudjaw, jiggradwaw wara jagħtu servizz il-pajjiżna, però importanti ħafna li jkollna dan il-post li jtihom mhux biss l-aqwa servizz lilhom, imma l-aqwa servizz lill-pajjiżna. Il-Prinċipalu Kap Eżekuttiv tal-MCAST Stephen Vella li jakkumpanja lill-Ministru qal li l-investiment fl-istudji veterinarji għandu jagħti lill-istudenti l-opportunità li jistudjaw u jiksbu esperjenza prattika f'Malta filwaqt li jitħejjew għal professjoni meħtieġa fil-pajjiż. L-ewwel studenti tal-Master of Science in Veterinary Medicine mistennija jiggradwaw fl-2029 wara jkunu jistgħu jiksbu warrant professjonali rikonoxxut kemm f'Malta kif ukoll fl-Unjoni Ewropea.